Il-President tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ Xeris Sultana li ġiet eletta fl-irwol reċentament qalet il-prijorità ewlenija tagħha li tressaq aktar żgħażagħ lejn l-għaqda sabiex ikollhom l-opportunità jsemgħu leħinhom dwar dak li qed idejjaqhom. Men li l-aqwa mod biex tindirizza żgħażagħ huwa billi tmur fil-lokalità tagħhom. Mhux hekk biss imma anke meta jsiru ċertu surveys nixtiequ iktar li jkollna nies ta' fuq 30 sena u anke jiġu jivviċinawna dawn nies ukoll fejn jaħsbu li qed jiġu imnaqsin fis-soċjetà. Sultana qalet il-KNZ huwa mirat għal żgħażagħ li lil mill-entitajiet akademiċi ta' bejn 13 u l-35 sena u li minħabba f'hekk mhux faċli tilħaq lil kull persuna. Irrimarkat li xogħol il-KNZ huwa li mhux biss tirrappreżenta l-opinjoni taż-żgħażagħ iżda li tedika anke fuq temi kontroversjali. Tagħmel referenza l ħidma preċedenti tal-Kunsill fosthom li żgħażagħ ta' 16 u 17 sena ingħataw id-dritt tal-vot. Aħna dejjem inkunu din naraw ma' temi korrenti u temi li huma forsi kontroversjali u importanti li il-Maltin u l-Awċin żgħażagħ jisimgħu. Riċentament ukoll il-KNZ semmet leħina fuq livell Ewropew biex tipprotesta kontra internships bla ħlas. Tispjega li ħafna drabi żgħażagħ ikollhom jaħdmu dawn l-internships biex jiksbu esperjenza li mingħajrha tagħmilha diffiċli jiġu impjegati. Il-problema mhux għax ma titħallas imma anke l-kwalità tax-xogħol. Dik KNZ ilu jevoka fuqha u anke tlajna f'livell Ewropew aħna ma' l-għaqda li aħna nagħmlu il-Youth European Youth Forum fejn aħna protestajna u anke ġġilidna biex il-Parlament divot. Temmet li fost impenji importanti għal KNZ ta' din is-sena hemm il-Presidenza tal-Kunsill Ewropew u avveniment li se torganizza f'Novembru għall-ewwel darba wara 13-il sena.